Ġwanni kien qed jagħmed in-nies bl-ilma fix-xmara Ġordan bħala sinjal ta' konverżjoni. Immersjoni fl-ilma bħala sinjal ta' ndiema, bħala sinjal kważi ta' maħfra ta' dnubiet u ta' ħajja ġdida. Fil-verità, Ġesu ma kellux bżonn din l-immersjoni fl-ilma, din il-magħmudija ta' Ġvanni, imma jinsisti li jagħmilha bħala sinjal tal-missjoni tiegħu. U li kien bla dnub kellu jitabba bid-dnubiet kollha tal-bnedmin kollha fuq is-salib biex jifdihom minnhom u jagħtihom ħajja ġdida. Insellmilkom u nistedinkom għal 268 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Din il-festa tal-magħmudija tal-Mulej San Mattew jippreżentana xenarju mill-isbaħ. Ġesu li jinsisti li jinżel fl-ilmijiet ta' xmara Ġordan u propju f'dak il-mument jiġi konsagrat bl-Ispiritu Santu. Leħen il-missier jinstema' dan hu ibni l-Ażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Propju f'dak il-moment, f'din iċ-ċirkustanza tal-magħmudija fix-xmara Ġordan, Ġesu jirċievi l-qawwa tremenda tal-Ispiritu Santu. Mhux biss biex ikollu s-saħħa, il-qawwa u l-imħabba għall-missjoni tiegħu, imma biex bl-istess qawwa tal-Ispiritu Santu jaraf fl-umanità tiegħu li kien liben li fih il-missier sab l-għaxqa tiegħu. Il-konsagrazzjoni tal-Ispiritu Santu timla lil Ġesu bl-Ispiritu tal-qawwa, bl-Ispiritu tal-imħabba u bl-Ispiritu tal-għarf. Mhux ta' b'xejn li fit-tieni qari San Pietru jfakkarna illi Ġesu ġie konsagrat mill-Ispiritu Santu biex bil-qawwa tiegħu jgħaddi minn fostna, jagħmel il-ġid, ifejjaq u jeħles lil daw kollha li kienu maħkuma mix-xitan. Għax tgħid f'din il-magħmudija, f'din il-ġrajja tal-magħmudija, għandna s-sinjal tas-salib. Ġesu li jħoss ruħu li huwa verament liben tal-missier, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu jimtela bl-imħabba tiegħu u dik l-imħabba jgħaddija lil-ħutu lill-bnedmin sal-għotja tiegħu fuq is-salib. Kemm hu sabiħ niftakru li anki aħna fil-magħmudija tagħna li narfu bħala awliet adottivi tal-missier li fina wkoll issa bil-qawwa ta' Kristu u bil-qawwa tal-Ispiritu l-missier isib l-għaxqa tiegħu fina. L-istess qawwa tal-magħmudija tiftilna qalbna għal ħutna l-bnedmin biex bl-istess qawwa tal-Ispiritu bħal Ġesu nagħmlu l-ġid lil ħutna l-bnedmin. Jalla jkun verament hekk. Nsellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.